L-iskalin se jgawdu minn venda ewlenija fir-raħal aktar sigura u moderna grazzi għal investiment ta' 260,000 euro. Din il-venda f'sena waħda biss kapaċi tara ma' 500,000 passiġġier. Il-Gvern laqa talba tal-Kunsill Lokali tal-lokalità dwar dan il-proġett minħabba li sa ma qabel beda x-xogħol fuq għal-venda kienet mitluqa u perikoluża, kif spjega s-Sindku Mario Kalleja. Kien baxxelter antik, baxxelter li kien kollu sadit u ma kienx jixraq dan il-post partikolari ta' Marsa Scala. Kif qal anke il-Ministru, huwa tajjeb illum jekk aħna rridu nagħtu servizz tajjeb u nġalu l-computers jużaw anki l-bażis tagħna, irridu nagħtuhom xi ħaġa sabiħa. Bit-titjib li sar din il-venda issa tista' tilqa' 25 persuna u se toffri servizz ta' Wi-Fi b'xejn u magni tal-ikel u x-xorb. Se toffri wkoll protezzjoni ta' aktar minn 99% mir-raġġi tax-xemx u sarilha pavimentar apposta għal min huwa nieqes mid-dawl. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru Ian Borg fakkar kif dan sar ukoll bħala parti minn titjib nazzjonali li qed isir fuq il-waqfiet ta' tal-linja li attwalment jgħoddu l-400. Huwa importanti li l-Gvern jiżgura li il-commuters, in-nies li jużaw il-public transport li huma ħafna f'pajjiżna u rriduhom ikunu iżjed fil-fatnatu tal-linja b'xejn lil diversi kategoriji fis-soċjetà tagħna ikunu moqdija tajjeb. Moqdija tajjeb ifisser ikollhom il-ken, ikollhom id-dell u għaldaqstant investimenti bħal dawn huma importanti biex is-servizz jibqa' iktar sostenibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.